Halleluja, nilqaw il-daw kolla li qed isegwuna mill-YouTube. Inħeġġixkom biex intom li qed isegwuna online taqbdu l-Bibja wkoll magħna u llum forsi iktar minn ċertu preaches ħanaraw ħafna skritturi, allura lessi ruħek biex tqalleb il-pages. Kulħadd jgħidin warajja din hija l-kelma talla, hija kelma ħajja, hija kelma qaddisa, hija kelma li ħarġet minn fom Alla. Mulej qaddis kellimni, trasformani u għatini revelazzjoni. Nirċivi l-kelma tiegħek u qatt iktar barra ġankun l-istess iktar, Spiritu Santu, ir-revelatur, l-allim tiegħi kellimni u għamel minni dak li tridint. Fisem Ġesu Kristu. Amen. Halleluja. Morru fil-ktib ta' għaw xaħat li għandu bżon Italjan, translation Italjan, qualcuno c'è che ha bisogno di traduzione in italiano? All right, mela. Lut, kapitlu 12. Illum ħanitkellem bl-għajna tal-mulej fuq dak li sejjaħ bl-Ingliż holiness. Il-qdusija, bil-Grik il-kelma qdusija hija l-kelma hagios jew hagiasmos, holiness. U ħanitkellmu fuq il-qdusija. Fl-iskrittura fi ktib ta' Eżajja, l-anġi tal-mulej fis-sema jgħidu qaddis, qaddis, qaddis. Issa jiena u inti aħna llum bħala komunità nissejħu River of Love. U aħna inxandru l-imħabba tal-Missir kontinwament. Però ma jgħidux l-anġli love, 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 imma jgħidu holy, holy, holy. Qaddis, qaddis, qaddis. Waħda mill-karatteristiċi prinċipali talla hija l-qdusija. Hija l-qdusija. Ħana għamlu l-ewwel net id-definition ta' x'inhi qdusija, holiness. X'inhija l-qdusija? Tilkom li fil-Grik hija l-kelma hagios. Issa din il-kelma tfisser purità. Pur, tkun pure. Pur. Tfisser perfett. Tfisser is-separat u maqtuħ kategorija għalik. Ħanejdu għal Alla lissa. Ħanejdu Alla huwa f'kategorija għalih. Huwa pur, huwa perfett. Il-kelma holy wkoll tagħti x'tifhem perfett għax huwa bla dnub. Ovvjament, Alla huwa bla dnub. Sewwa dawn huma karatteristiċi ta' holiness. Issa isimgħuni daqsxejn sew. Isimgħuni sewwa. Nirringrazzja l-Ispiritu Santu biex jagħtini l-grazzja biex nagħllem din il-kelma għax number one dan is-suġġett huwa vast ħafna. Sewwa da mhux suġġett li tagħmlu kollu f'sija. Però meta jiena u inti insiru ta' Kristu, waħda mill-affarijiet li jiġri fina nippreferi l-kliem bl-Ingliż. Hija li aħna nsiru sewwa quddiem Alla. Issa dik ma tantx fiha qawwa tgħidlek, tħossuha qawwija, issir sewwa quddiem Alla. Int qiegħed sew kif iridni Alla. U nkun qed nikkwota l-Bibja ngħidlek. Imma ma tagħmel sens. Imma rek ngħidlek bl-Ingliż that when you are in Christ you become righteous. It's more powerful. Tfisser l-istess ħaġa. Imma bil-Malti m'għandix dik l-impatt. Sewwa, mela jiena u inti meta nirċievu l-Kristu, Alla immedjatament jagħmilna righteous. Issa, dan is-suġġett tant huwa vast u jirrikjedi studju huwa sabiħ li hemm tliet fatturi reali. Fil-Kristjaneżmu, mill-punto di vista kif jarak Alla, int tiġa righteous u tiġa qaddis.
moħħokaw. Mela kif il-bniedem righteous u l-bniedem qaddis jidneb? Hawnhekk fejn inti bil-fors taċċetta il-konċett ta' Trinità bil-fors. Jekk ma rajtux il-programm ta' ħabbejtek tiegħi tal-bieraħ morru araw kien verament sabiħ. Ma tistax taqra l-Bibja u taħrab bil-kunċett Trinità, ma tistax. Għax inti għandek Alla l-Missier qaddis, għandek l-Ispirtu qaddis, għandek il-Kristu qaddis. Għandek Alla l-Missier Alla. Għandek l-Iben, il-verb Alla u għandek l-Ispirtu Alla. Issa jew tispiċċa tgħid li hemm tliet tallat u ta' afereżija tejra sewwa, jew nkella jkollok taċċetta li fil-kuruturi kollha ta' moħħok jista' jkollok l-alfabet kollu wara ismek li fl-aħħar mill-aħħar tikollok taċċetta li inti m'intix ħadfhem da kollu din il-karawetta. Imma ma tistax taħrab mir-realtà li Alla l-Missier l-Iben Spiritu Santu. U laqqas ma tista' taħrab mir-realtà jekk inti temmen l-iskrittura tat-Testament il-Ġdid li jiena u inti spirtu għandna ruħ u ngħixu f'ġisem. Mela meta jiri Kristu li sejjaħ li qaddis, li ma parti minni jien qaddis. Fl-ispirtu biss. Imma fil-ġisem għadni f'ġisem ta' dnub. Issa, ħanilkom kemm importanti dan it-talim, ħanilkom li huwa importanti dan it-talim. Number 1, kif ħanaqraw imma mbagħad naqraw il-kunċett kollu, mingħajr qdusija ma tistax tara l-Alla. Mingħajr qdusija ma tistax tara l-Alla. Imma fl-istess ħin Alla jgħidlek Kolossin kapitlu 1 vers 21-22 li meta inti tajt ħajtek il-Kristu u immedjatament għamlek qaddis. Mela sena ftit. F'passaġġi għandna Alla jwarni għana li jekk aħna ma ngħixux ħajja qaddisa hemm ir-riskju ta' ruħna. F'passaġġi oħrajn qed jgħidilna li inti diġà qaddis, mela qed ikkontradixxi li xulxin. Għalhekk bil-forsi tifhem li inti spiritu għandek ruħ u tgħix ġo ġisem. Għax inti fl-ispirtu tiegħek tibqa' għal dejjem qaddis. Però tista' taġixxi tadmidneb. Issa xorta Alla jwissi fuq dik. Xorta Alla jwissi fuqek. Għalhekk kemm dawk li l-Bibja twissi li jekk jibqgħu jgħixu fid-dnub jintilfu. Ħanilkom xi ħaġa powerful aħwa. Alla li huwa qaddis ħanneħħil Alla mill-kwell equation għalissa. Għax Alla once again huwa kategorija għalih. Imma jgħan nieħdu l-anġli. Il-Bibja tgħidlek li anġlu ma qaddisin. Imma allura l-anġli huma qaddisin kif dimbu? Tajba di. Kif l-anġli magħmula qaddisin bl-istess natura talla dimbu. U dawk li dimbu ma setgħux jiġu mifdija. Għax il-Bibja tgħidlek fil-Lut kapitlu 2 li Kristu għażel li mhux isir bħal l-anġli imma jsir bħal bniedem biex jifdil il-bniedem mhux l-anġli. This is a powerful revelation biex tifhem kemm kbira li mħabba Alla lejk. Għax meta waqgħulu terz mill-anġli kollha Alla ma m'għamel xejn. U għax din iblu wieħed bniedem bad il-libnu għalih. Qed tifhmu l-inkbar li mħabba kbira li Alla għandu għalik? Li hemm intix tifhimha, imma tikollok naqra ħiel. Qed tifhmu? Allura inti, jiena u inti, Alla jwissi speċjalment fil-ktieb tal-Lut li jiena u inti rridu nibqgħu qaddisin sal-aħħar. U hemm ċertu stil ta' ħajja li jekk jiena ma noqogħdux, jekk inti ma toqgħodx attent, tista' tkun ġej il-fellowship, tiġi l-fellowship l-erba' sebtu l-ħadd u ġej l-infern. U titsejjaħ qaddis xorta waħda. Min-naħa ta' Alla ma jitbiddel xejn, u min-naħa tiegħek li jitbiddel. Qed tifhmu? Jekk inti min mar l-infern, mhux għax Alla ma ħabbux, imma xu ma irċivix l-imħabba Alla, mhux it-tort Alla. Jekk qaddis Kristjani imur l-infern, tgħidli kif se jkun qaddis imur l-infern. Għax hemm fl-Iskrittura li twissi li bniedem li huwa Kristjan jista' xorta jgħix fid-dnub u tgħidlek għaliex? Għax hemm xi ħaġa li taħdem sew favorik imma taħdem ħafna kontrik,
dik li jgħidula l-free will. L-għażla libera tiegħek. Ħadd ma ħajsalva kombinazzjoni u ħadd ma ħajintilef kombinazzjoni. Min ħajintilef tiġà jaf min issa li huwa mitluf. U qed jaġixxi ta' mitluf u l-frott ta' ħajtu huwa ta' wieħed mitluf. Min qed isalva, min huwa salvat fil-spirtu u qed jgħix il-ħajja ta' konsagrazzjoni, dusija, qed jgħix is-salvazzjoni minn issa. Qed tifhmuha di? Dan huwa saġġett li mhux bħalma ppretkajt il-ġimgħa l-oħra kien sabiħ ħadd piċiri pritkah. When Jesus says yes, nobody can say no. Din issa teoloġija. Hawnhekk issa teoloġija li għandek bżonn tisbaħħa wkoll. Għax iskrittura twissina fuqha li mingħajr dusija ħadd ma jista' jara wiċċ Alla. U mhux qed jirreferi għad-dinja, qed jirreferi għall-Knisja. Issa, għaw kampijiet, anka għaw movimenti fid-dinja li bdew fuq dan it-talim, fuq il-talim tal-holiness. Infatti għaw knejjes anke msemmija holiness churches. Issa, bħalma għaw knejjes jissejħu faith churches. Allora x'tagħmel da? Meta jkollok bżonn messaġġ tal-fidi tmur għand tal-fidi. Meta bżonn ikollok messaġġ tal-fidi għaddis imur għand li oħra. Jon kella agape churches, edha fuq l-imħabba biss. Sewwa, aħna nipritkaw messaġġ sħiħ. Alla huwa mħabba. Alla huwa qaddis. U ma tistax toġbu minn fidi. Qed tifhmu, aħna messaġġ aħna poplu dal-grazzja, nipritkaw il-Vanġelu dal-grazzja. Infatti il-grazzja taħdem biex inti titqaddes. Bħalma l-Ispiritu Santu jaħdem fik biex inti titqaddes. Infatti tidnejlek xi ħaġa minn l-Ispiritu Santu ma tistax titqaddes. L-Ispiritu Santu, minn l-Ispiritu Santu ma tistax titqaddes. Għax inkella mbagħad jiġu opra mejta. Huwa l-Ispiritu Santu li qadsek għalhekk Spiritu għaddejs. Qed tifhmu? Mela, in-natura tal-Alla hija dusija u hija qaddisa. Il-dusija tal-Alla hija perikoluża għal min huwa midneb. Però hija ta' bxara tajba u hija xi ħaġa sabiħa għal min irid jersaq lejn Alla għax ikun Alla stess li qadsek biex tersaq lejh. Mingħajr il-qdusija tal-Alla toqtlok u tixwik. Qed tifhmuha di? Il-qdusija tal-Alla mingħajr Kristu hija tal-biża'. Ħarsu it-Testament ġdid qadim u waraw il-Testament ġdid. Fejn il-qdusija tal-Alla ma kienx onorata, jekk tidu lezzjoni one-on-one, kelbu lil Ananias u Safira. Kelbu lil profeta Agabus, li kien profeta fals, 13 tal-apostli. Għandek ukoll għandek insejt mexxej ieħor l-Bibja tgħidlek li s-saħħa tal-Alla ġiet fuq u bdi kullu ħiddut. Profeta tal-apostli, di taħt il-grazzja. Imma l-qdusija tal-Alla li hija dak li jiena u inti għandna bżonn biex nistgħu nkunu fil-preżenza tal-Alla. Mingħajr il-qdusija jiena u inti ma nistax nkunu fil-preżenza tal-Alla. Għax il-qdusija hija natura tal-Alla. Kapix aħwa? Infatti isimgħuni, jekk intom taqraw l-epistoli kollha, kemm intom taqraw il-Bibja ta' spiss. Hemm xi skrittura xi darba ntqajtu fejn Pawlu jindirizza lil Kristjani bħala midinbin. Qed jindirizza lil qaddisin, kontinwament jgħidilhom tiddinbux. Tajba di. Mela l-qaddisin jidinbu. Li kieku inti qed tgħid li d-dinja tidinbux. Ismawni, il-messaġġ tal-qdusija ma jistax jiġi pritkat lid-dinja. Il-messaġġ tal-qdusija huwa biss pritkat għall-Knisja.
Ma tistax li d-dinja tmur tgħidilhom tiddimbux, dak biss jafu. Għalhekk inti meta toqgħod tgħid li xi ħadd li huwa poġġut u m'għandux il-Kristu, qed iġġiblu toqgħol fuq ħajtu li ma jistax jgħixha. Għax hija l-qdusija tal-Alla biss ġo fik li dik il-grazzja tgħixha dik. Ma tistax tgħid il-wieħed id-drogat tieħux drogi għax inkella ma salvax, jista' jwaqqaf id-drogi u jibqa' ser dritt l-infern ġorda waħda. Għalhekk l-ewwel tittatih il-Kristu għax imbagħad id-dem ta' Kristu jqazzu. Halleluja. Amen. Għalhekk inti lil xi ħadd li qed jgħix qdusija tal-Alla ma jħallix imrar qattra fih għax għandu l-biża tal-Alla li jitlef il-qdusija tal-Alla. Tifmuħa? Għalhekk imtlew bl-Ispiritu Santu. Imtella bl-Ispiritu Santu. Aħna għandna ħafna knies madwar id-dinja, inkluż f'Malta, jippritkaw messaġġi sbieħ u jħallu l-Ispiritu Santu barra triq. Il-Knisja ma tistax titqaddes minn l-Ispiritu Santu aħħa. Impossibbli. U qatt ma kienet fil-pjan tal-Alla. Aw knejjes mhux tal-li ħalluh barra triq, tal-li kif jaraw naqra jgħidu l ġej xitan. Ara kemm qegħdin żej. Le, ma jsemmuh tal-Ispiritu Santu u żgur infatti u kif jopera naqra jew jiftaħ naħal u jgħidu I rebuke you Satan. Nice one. I hope we'll meet on the other side in heaven. Għad nejda da, għax Ġesu jitkellem fil-Luqa kapitlu 11 li min jgħid li l-opra tal-Ispiritu Santu iżejħila tax-xitan. You may be going for a big cookout. Għalhekk isimgħuni. Jekk tidu titalmu affari tiegħek, ħanirkom aħwa, kollha kemm aħna rridu nagħtu għandu kont l-Alla. Kollha kemm aħna, jiena m'għandi għalfejn nirrispondi lil ħadd l-Alla biss irid nirrispondi. U f'kuntest ta' Knisja, il-dawk ta' fuqi, Rejma iva nirrispondi għalihom ukoll jekk jisaqsuni xi ħaġa jkoll nirrispondi. Sewwa bija daqshekk. Imma għalhekk jiena qedtilkom minn ma nafx kemm il-darba qedtilkom tattakkawx nistalla. Għax inti qed tiġġudika l-opra u Alla tiġġudika l-qalb. Għalhekk inti jekk tara opra ħażina, għajdilha ħażina. Imma qgħod attent miss il-bniedem tal-Alla. La jekk jissejjaħ Kristjan għadu kif beda l-biraħ filuq il-bira. U laqqas jekk jissejjaħ apostlu, tifhmu meta għax jiena nara fl-internet l-ipokrazija ta' ċertu Kristjani. Għaliex? Għax meta Alla jużal xi ħadd bl-opri, daw qatt ma jgħidu xejn pożittiv. Il-mument li xi ħadd jgħid pereżempju jkun hemm xi ħaġa li tinterna għadoġi u jaqlawlu l-ħama. Iwa ħaġa tajba, qatt ma għamel dil-persuna dejjem koll. You know what that reflects? The accuser of the brethren dwells within. ħanaqraw. L-ewwel ħanamilkom ikkara. Ħanaqralkom xi skritturi, ħanibdew minn dan. Però mbagħad ħanaqralkom l-iskritturi li fejn l-iskrittura tgħid li aħna tiġa qaddisin. Issa jekk inti titlaq wara dak il-ħin, taħseb li inti you're all set to go. Mill-punto legali you are it's true. Imma inti għandek dak li jgħidulu the positional truth and the experiential truth. Qed tifhmu? Per eżempju, Kristu jgħid li intom kollha nfejqa u kollha maħfura. Imma ħafna minnkom għadhom iġorru t-toqol. Jew għadkom tistragiljaw ma' ċertu dnubi. Għaliex? Għax Alla huwa għeddieb? Le, għax Alla titkellem. Tinsiex li Alla tiġa jgħid dak li huwa mill-bidunet, jgħid dak li huwa tiġa fatt. Qed tifhem?
Inti you have to work out your salvation, not work for your salvation. Mux jiġifieri biss għax inti ma tmux l-infern. Your healing is part of your salvation. Your deliverance hija parti mis-salvazzjoni tiegħek. Il-ħelsien hija parti mis-salvazzjoni tiegħek. It-tiġdid ta' femtek huwa parti mis-salvazzjoni tiegħek. Inti tittaħdem għalik. Mhux taħdem għaliha, taħdimha hemm differenza. Bħal meta għandek għalqa, diġà tiegħek u qed taħdimha. Qed tifhmu differenza? Mhux qed tipprova taħdem biex ikollok l-għalqa tiegħek, imma inti taħdimha. Qed taħdem l-għalqa. Biex jikber frott tajjeb dik l-għalqa. Amen? Mela. Jekk aħna morru Lut, ħanibda minn vers minn vers 14. Fitxu l-żomm muslim ma' kulħadd. Please jekk qed tuħdu n-noti jagħmlu din. Mela number 1, tittimxi fil-paċi maħutek. Imkien ma' Kristu qallek tittaqbel maħutek kollha. Fuq kollox u dejjem. Imma li timxi fis-slim magħhom iva dejjem. Timxi fil-paċi. Ma tistax tgħid li inti Kristjan u tgħix fil-ġlied. Qed tifhmu? Amen. Mela fitxu li żomm muslim ma' kulħadd. U li jkollkom il-qdusija. Li mingħajra ħadd ma jara lil-mulej. Issa da hawn jekk taqra di biss, jekk tieħu di biss barra mill-Bibja mill-kumplament tal-kunċett ta' qdusija, tgħid kważi ġelek taħseb li inti dejjem taħdem mal qdusija, dejjem taħdem mal qdusija. Ħankomplu. Hemm realtà fuqha, però mhux waħedha. Qisu l ħadd fostkom ma allura mill-grazzja ta' Alla. Ġifieri għodu attenti li intom li msejħin fil-ħajja tal-grazzja ma tispiċċawx li din il-grazzja minnhom x'tiġi titilizzawha biex din il-ħajja qaddejsa tgħixuha. Isma'uni il-ħajja qaddejsa ma tistax tgħixha mill-grazzja. Ġifieri, xi tfisser grazzja tiftakar kontentilkom xi tfisser grazzja? Hija l-qawwa tal-Alla taħdem fik biex tajnek tagħmel dak li bil-qawwa tal-Alla bil-qawwa tiegħek stess ma tistax tagħmel. Mela biex intom il-grazzja tutilizzawha biex komplu tgħixu ħajja qaddejsa. Amen? Ġifieri xejn li ngħix kuljum jum wara jum irtu nqum u għal darb'oħra nerġa' nikkonsagra lin-nifsi, nerġa' niddedika lin-nifsi, irid nerġa' nagħleb l-istess tentazzjonijiet, irid nerġa' naħrab l-istess tentazzjonijiet kuljum. Ora, però jien nexxi li nagħmlu dak għax hemm il-grazzja tal-Alla taħdem fija. Il-grazzja tal-Alla li tagħtini il-grazzja biex tgħix ħajja qaddejsa. Għax hija l-abilità divina tal-Alla taħdem fuqi. Amen? Mela waħda il-paċi. Qisu li ħadd fostkom ma jaqa' lura mill-grazzja tal-Alla. Li jebda ta' mrar ma jinbet fostkom. Mela jekk inti tħalli l-imrar f'qalbek, x'ħajamel? Ħajaħdem kontra il-qdusija tiegħek. Ara kemm ħassibuha, ara kemm ħaftifuha. Tista' inti tmur quddiem Alla qaddis u għandek imrar f'qalbek kontra ħuk. Għajdu li kim minn les li ħadamlu hekk intom, no problem. Mela hawnhekk qed iwissi, jekk inti tittara l-Alla, titgħix ħajja qaddisa. U biex tgħix ħajja qaddisa, dawn l-affarijiet ma tistgħux tħalluhom jaqbdu f'ħajjitkom imrar f'qalbek kontra ħuk. Ma tistax. Ma tistax inti qed tgħix fil-ġlied kontra ħuk għax tgħix fil-ħaq ma' ħutek fil-paċi. Dawn ma' l-frott tal-ispirtu qalbi ta'. Għanilek għaliex importanti din. L-ispirtu tal-Alla jillu ħafna indikajli, ġiri smajt predikaturi li minn fil-ħodu sa fil-għaxija kull predikazzjoni li għamlu jipritkaw kontra s-sess barra miż-żwieġ. Hemm bżonn li tiġi pritkata u vera li s-sess barra miż-żwieġ jitfak fl-infern jekk tmut dak id-dnub. Imma taf kemm hemm dnubiet oħra li ċertu predikaturi tal-holiness mhumiex qed jagħmlu u jippritkawhom. Kif tista' tgħid inti għaddi jien u l-ħin kollu nikkritika lil ħuti fuq il-Facebook. You may be holiness on your way to hell. Għaxina ma narax pornografija.
Iżgura ma meta tara ċertu predikatur għandek l-anżita daqsix kontra tiegħu u l-ħin kollu tikkritikah. Do you know that is going to steal your holiness? Jina nista' il-Pastor Mario per eżempju ma naqbilx miegħu f'xi ħaġa u l-ħin kollu nattakka ħonejtina holiness. I am living in holiness. Inti blaħjew. Inti verament tlift kull raġun bażiku. Mela inti tista' tmur quddiem Alla u Alla tgħidlek jekk inti tħalli l-imrar f'qalbek m'intix ħataraħ. Tista' tkun kontra martek ta' jista' jkun kontra żewġek, jista' jkun kontra l-għaxer, jista' jkun kontra tal-medja, jista' jkun kontra l-pastor li inti tpoġġi kull nhar ta' erba' u nhar ta' sieb taħt it-tagħlim tiegħu jew ħadha minn dawk li jitkellmu. Ma tistax ikollok qattra mrar lejn l-ebda ħu jew oħt. Għax dak ħajwaqqak fid-dnub u int minn għalik għajnejk mimlija li inti okej u Alla jgħidlek ġejt diskwalifikat. Jekk hawn xi ħadd jaħseb li l-ħajja Kristjana hija faċli, go down the road or up the road, find something else. Però xejn minn dan Alla ma qallek għamlu bis-saħħa tiegħek. Alla tgħidlek ħadd tkun kapaċità li jagħmlu għax jiena tgħidlek il-grazzja tiegħi biex tgħinek tagħmlu. Għax jiena niċċassa kif ċertu predikaturi tal-holiness mbagħad jippritkaw jattakkaw il-fidi jekk jogħġbok u jafu li mingħajr il-fidi ma nistax toġob il-Alla biex imbagħad iħin kollu holiness u mbagħad jattakka dak il-passer, jikkritika dak il-passer, jimmokkja għal dak il-passer. Nice holiness. Hello, anybody home? Isimgħuha. U ebda erqta mrar, erq. Ġifieri, a root, no root of bitterness. Ma jkun jimbed fi foskom li jġib it-taħwit u li bih ħafna jitħassru. Mela hawnhekk Pawlu qed iwissi li ħafna mhux qed jitħassu bil-pornografija u dan mhux qed ngħidlek jiġifieri murar għall-pornografija. Qed jgħidlek li ħafna qed jitħassru għax għandhom qalbhom mimlija mrar lejn ħuthom. U qed jintilfu mhux ħaraw wiċċ Alla. Kompli, tħabbilx rasek, kompli. Ma nistax inżomm imrar miegħek. Qalbi, jekk ma naqblux. Jiena kapaċi Gordon John Maxe. God bless you. Il-mulebir kek nixtieqlek kull ġid, ma nixtieqlek l-ebda deni. Paċi miegħek. You go north, I go south. Bye. U m'għandix imrar u jekk narak fi triq, nan hekk nieħu pjaċir bik because we're brothers. Le. Kompli. Ma tistax ikollok laqqas qattra mrar f'qalbek lejn ħuk u oħtok għax Alla tiwissik m'intix ħatara wiċċu. U ħadd fostkom ma jkun żieni. Naħseb ħafna minna nafuh da dnub. Imma da dnub jidher ħdej l-oħrajn. Jekk minnu żieni kulħadd jaf li huwa żieni. Minnu żieni kulħadd jaf li żieni għax jekk inti tara raġel jew mara poġġuti kulħadd jara dik. Sewwa jekk imma inti ma tistax tara l-qalb ta' wieħed li għandu l-imrar f'qalbu. Imma Alla jarata. Għafolja għaw min ma jafx jaħbija lanqas għax ipoġġuha fuq YouTube. Jew fuq Facebook. Aħwa, tinnejdilkom biċċa darba kontettilkom fuq għadi. Hemm dnubiet tal-ġisem li xorta jistgħu jitfgħu fl-infern.
Immem il-nubit tal-qalb. Dawk, taf x'jagħmlulek? Ipoġġu bl-Ingliż saqrawha fl-ewwel Timotej kapitlu 4 vers 2. Jgħidlek li il-kuxjenza tiegħek imewwitilek u laqqas kun taf iktar li inti qiegħed fid-dnub. Bl-Ingliż jgħidlek they have their conscience seared. Taf xi tfisser seared int. Darba kelli teacher jiena fl-iskola tiegħi. Kont għadni primarja. Mr. Likari kien jismu, kien ħarex, imma kien kunċumnija. U subaħja kienu sofor u kallijiet. U ġili kuna tipejje. Is-sigaretti kun dollu nħaraq u tila ma subaħu mux għadu ħassu. Għedin ħaraqlu subaħu laqqaset kukun għamna. Da le, da tant rabba kallu da kwis-swaba, laqqas għadu jenduna li jaqbadlu. Jien għandi similek fil-gerżuma tiegħi, għax jiena naqbad tazza tiegħi. Kemm minnkom tħobbuh jaħraq. U ġieli qalu illustrina men, kif xratu, kif xratu dak it-te jaħraq. Għax tant inni nixrob te jaħraq f'ħajti li jiena ġibtu imtarrax li ma jweġġani iktar, mhux ħalli nħollu x'inaqala avataġ. Imma forsi għal ċertu nies li dak it-tejk ma jinniżluhx, jiena drajt inniżlu li issa hawnhekk ċarrastu. Ma jdejjaqniex. Issa Pawlu qed iwissi fl-ewwel Timotej kapitlu 4 vers 2 li xi wħud li tbedu mill-fidi issa hemm fihom il-marka tal-ħażen. Jiġifieri mhumiex kapaċi iktar jiddixxernu x'inhu ħażin. U jissejħu Kristjani. Aħwa ħanfakkarkom li Alla aħna naraw forsi naraw kemm hawn sala kbira, kemm hawn nies sewwa. Intom kollha talmu lej. Jiena ma nistax nirrispondi għalikom da. U laqqas intom għalija. Però ħanfakkarkom li Alla dejjem iwissi li l-fdal biss ħajsalva. The remnant only. And the remnant are not, mhumiex moħħhom x'qed jagħmel kulħadd. The remnant are always testing themselves. Fejn jiena mal-mulej. Fejn jiena mal-mulej. Fejn jiena mal-mulej. Għalhekk qedtilkom ma jimpurtanix jgħid dak u dik fuq ma rridx inkun naf. Għax inkella dik issi li tentazzjoni li biex nispiċċa jew nobot jew kolli xi mrar f'qalbi lejn xi ħadd. Ma rridx. Illum il-mara tiegħek qalt li għax kien hemm xi ħadd qedtilha tgħidlix min. Qedtilha x'inkella ħadd tagħtini tentazzjoni biex ikolli mrar f'qalbi lejn il-meni. Ma rridx tiġix tgħidli, ma rridx. Kulħadd jagħmel li jrid, kulħadd ħatajja. Kulħadd hu ħajrispondi għalih, ħadd ma ħajrispondi għalih. Kulħadd jagħmel li jrid. Tittoqgħod tattakka l-pastors tal-fidi u tattakkom, no worries. No problem. Do it. Tittakka lili? Do it. No problem. You might as well enjoy it now because you don't want it to hell. Għamelek tħabbix rasek, don't worry. Tiqafx, għara ma tmurx tiqaf. Dawk li ma destinati għall-infern, Alla jaf minnu ma. Mux sabxej l-iskrittura tejlek Alla jaf minnu ma vera tiħu. Xiktar. ħadd fosthom ma jkun żieni fostkom jew bħal bla bħalla sew li għall-ikla waħda bih iljet tal-kbir fost l-aħwa. Tafu intom kif ġim warrab meta mbagħad rid jiret il-barka ma sabx mezz tandiema għad li fitxa
bit-tixrid ta' dmuħ. Xi jfisser? Ġifieri isaw wasal f'punt li ma setax jindem. Taf li l-iskrittura tgħidlek li hawn nies li waslu f'punt li ma jistax jindmu? Titpoġġilek innifsek f'dik il-kategorija? Go ahead. Don't stop. Do it. Fil-ktib ta' Timotju, morru, ħata qaraħilkom, morru. Tidnejdilkom għaliex ċertu nies għamluha diffiċli mbagħad biex inmu? Għax ejdli inti, bniedem li jkun għamel tant ħżara lill-poplu tal-Alla, min minnhom għandu l-kapaċità ta' umiltà kbira biex jidħol minn imsaw japologizza qudiem knisja kollha tad-deni li jkun għamel, ejdli min ħajkun kapaċi minn dik. U jekk ma tagħmelix, tkun poġġej lilek innifsek f'post ma tistax indem. Mhux billi ngħidlu fix-xawer la jaħfillita. Jista' jdum nieżel ilma. Odu attenti qalbi tiegħi, odu attenti. Per jekk taħseb li dan qed ngħidu għax irid nipproteġi lili nnifsi, don't stop, do it, continue to do it. Halleluja. L-ewwel Timotju kapitlu 4, vers 1-2. L-Ispirtu jgħidha ċar li fl-aħħar ta' żminijiet xi wħud jitbedu mill-fidi. La tbedu mill-fidi daw fejn kienu. Fil-fidi jux. U jagħtu widen għal spirti qarrieqa u għal talim ta' xjaten. Dawn jisfaw mqarqa minn nies giddieba li għandhom il-marka tal-ħażen fuq il-kuxjenza tagħhom. Ma baqgħux jiddixxernu it-tajjeb u l-ħażin u ġew mqarqa mill-gdeb. Qed ngħid dan għax din hija l-qdusija vera. Il-qdusija vera mhux għax jiena nilbes jien naf jekk jiena ma jiena kont mara għax nilbes qalsit sallu l-koptejja, għalikom in-nisa kemm minn darbettilkom ilbsu diċenti. Hekk jixraq il-Alla. Imma mhux dik holiness ta' qalbi, dik mhux holiness. Dik decency. Dik deċenza, mhux holiness. Holiness, it's a matter of the heart. Mhux a matter of the clothes. Għaliex, għax iskrittura tgħidlek dan il-ġisem. Tista' tagħmillu ġim, tista' taaħodlu l-pilloli u l-vitamini, għax l-ebda parti minnu mu ħatiret is-salda tal-Alla. Din iva ma. U rrid nitkellem fuq il-ġisem, li l-Bibja titkellem li għalkemm ma fihx benefiċċji eterni li tuħsib ġismek, imma benefiċċji temporani li tista' taħdem u taqdi lill-Alla aħjar. Amen. Halleluja. Fil-ktib ta' Mark, kapitlu 10, vers 17-18, mimżon tarawa, ma tistaw tikdbuhom ba tarawa dan. Il-kelma dusija wkoll tfisser li tkun tajjeb. Ġesu x'jgħid? Jiġi dak jiġi dak il-ġuvnijani fuq u jgħidlu mallem tajjeb. U Ġesu jgħidlu minu tajjeb? Ħlif Alla. Issa, dak waħdu ifisser li Ġesu Kristu huwa Alla. Imma parti minn hekk, jiena u inti insiru tajba, mhux għax niġu l-fellowship, dik dak huwa dmir. Kristjani aħna għandna dbirijiet bħal kulħadd. Sewwa, imma inti kemm qed tgħix fil-ħajja tan-natura qaddisa tal-Alla kuljum. Għax il-natura tal-Alla qaddisa biss tagħmelek tajjeb. Inti ma tistax tagħmel jekk innifsek tajjeb. U għalhekk Alla tak l-Ispirtu Santu. Ħanejdilkom din mill-Ingliż. Righteousness, aħna nitalmu l-Iskrittura fit-2 Korintin kapitlu 5 vers 21 tgħidlek u Alla għamel lilu lill-Ibnu Ġesu li ma kienx jaf x'inhu dnub
għamlu dnub għalina biex permezz tiegħu aħna nsiru s-sewwa tal-la fih. Ma his righteousness, we become the righteousness of God in him. Meta inti salva, Alla jagħmel din għalhekk il-Bibja tgħidlek fil-Ktieb tar-Romani kapitlu 5 vers 17. Righteousness is a gift. Righteousness is a gift. Allura ħanilkom di bl-Ingliż. Righteousness is what God does for you. Li inti jagħmlek sewwa qudiemu huwa don minn Alla. That's a gift. But holiness, kulħadd jgħidha bl-Ingliż għax iddur aħjar. Holiness is what God does through you. You can't be holy without God. It is God working through you that makes you holy. Allura inti fejn tidħol fin-nofs. You daily yield, kunti jum wara jum inti ċedi, inti tgħidlu iva muleh. Mhux li rrid jien, mhux naħseb jien, mhux jidilli jien, imma dak li trid inti seħħu jsir fija muleh. U inti tkun tgħix il-ħajja għad-disa tal-muleh. Halleluja. Grazzi Ġesu. Għalhekk l-Iskrittura tgħidlek biex aħna nkunu mġedda kuljum. Issa jekk inti diġà ġejt imġeddet mill-punto di vista spiritwali, għalfejn tiġi mġeddet kuljum, għax mill-punto di vista ta' ħsibietek, moħħok, is-suket tiegħek, l-emozzjoni tiegħek dawk jridu jiġu mġedda kuljum. Għaliex għax inti xi kultant tiġi ġimgħa u tinnota kemm ikollok paċenzja. Illallu kemm kelli paċenzja u tiġi ġurnata u jaqbżulek il-molol kollha. Dak tlifx is-salvazzjoni? Le, ma tlifx is-salvazzjoni, imma hemmhekk inti ma bqajtx tgħix fil-qdusija. U l-Bibja tgħidlek tittindem minna għax inti titteqa' għaddi sal-aħħar. Halleluja. Infatti hemm skrittura verament powerful. Morru fil-Ktieb ta' Romani din hija free for no extra charge għadu kif dajjel il-mulej issa permezz ta' SMS mis-sema. Halleluja. Delivered by God Mobile. Not Go Mobile, God Mobile. Morru fil-Ktieb ta' Romani malajra 8. Qed tieħdu pjaċir aħwa? Qedtilkom it's going to be a teaching today. Romans chapter 8 verse 10 nisimgħu sewwa. Halleluja. Jekk Kristu jammar fikom, kemm minnkom Kristu jammar fik? Halleluja. Jekk Kristu jammar fik, għalkemm il-ġisem huwa mejjed minħabba fid-dnub, mela waqt li Kristu qed jammar fija, ġismi huwa mejjed minħabba dnub. Jiġifieri mela Kristu qed jammar fid-dnub. Waqt li Kristu qed jammar fija, imma ġismi huwa skjaf tad-dnub. Issa jekk inti mweled mill-ġdid li ġismek tgħidlu shut up. Sit. No. Dak huwa ġismi. Halleluja. U li kum għandek l-Ispirtu Santu m'intix kapaċi tagħmel dik. Imma l-Spiritu u ħajjitna minħabba il-ġustizzja. But our spirit is alive because of righteousness. Mela x'għandek inti? Kontinwament għandek il-mewt u l-ħajja taħdem fik. Il-mewt u l-ħajja taħdem fik. Il-ħajja ta' Kristu u l-mewt ta' dnub. Il-ħajja ta' Kristu. U għandek Rumani kapitlu 7, eżempju perfett. Pawlu qed jgħid imma għandi l-Kristu fija kif irid nagħmel ħażin. Għandi l-Kristu jagħmar fija kif qed jiġbduni affarijiet li Alla jobot. Għax imbattalja. Għax il-ġisem irid id-dnub. Mhux bil-forsi sess, jista' jkun ir-rabja, jista' jkun li inti tpattija, vendetta, tittaddi tiegħi dak kan pattilu issa qed. Dak mhux Kristu fik qed jitkellem. U inti għandek battalja titmur tpattija u l-Ispirtu tiegħek li huwa hemm Kristu jirrenja fija jgħidlek no. I am Lord, you are servant. L-Ispirtu ta' Kristu ġifieri huwa l-Lord fik u l-ġisem huwa l-qaddej. Halleluja. Grazzi Ġesu. Issa ngħidilkom mill-punt di vista pożizzjonali, malaj. Lut kapitlu 10. Marru hemm malaj. Lut 10. This is from the positional point of view. Hebrews chapter 10. Positional point of view. Iġifieri li aħna qaddisa issa immedjat instantanjament il-moment li twilit minn ġdid. Vers 10. Bis-saħħa ta' din ir-rieda aħna konna imqazzin.
permezz tal-offerta tal-ġisem ta' Ġesu Kristu magħmula darba għal dejjem. Mela jiena u inti għaddisin. U għalhekk Pawlu qatt ma jindirizza lil Kristjani bħala medinbin. Amen? Vers 12. It-tieni biċċa ta' vers 12. Wara li offra sagrifiċċju wieħed għal nubitna qiegħed għal dejjem fuq in-naħa tal-lemin tal-Alla. Għaxu vers. Okay. Mela permezz ta' sagrifiċċju wieħed u ħadnu bidna fuq. Vers 14. Għaxu b'offerta waħda għamel perfetti. Kemmi powerful di. B'offerta waħda l-inna minna perfetti. Għal dejjem lil dawk li huwa iqaddes. Il-dawk li huwa iqaddes lilna minna perfetti. Għalhekk living life from the inside out. Living life from the inside out. Dak li Kristu jrid fik tiġa jeżisti fik fl-ispirtu. Għalhekk li l-ġisem inti titkom kontinwament tħallih imsallab mas-salib. U tgħidlu le. L-emozjoni tiegħek huma fin-nofs. Nagħmel dak li jrid il-ġisem, jew nagħmel dak li jrid l-ispirtu. Infatti jiena u inti meta nikbru spiritualment, jiena u inti fil-veru sens teoloġika tal-kelma ma nikbru spiritualment, nikbru soulishly, not spiritually. X'jiġifieri? L-ewwel Tessalonikin kapitlu 5 vers 23, morru na, mela. L-ewwel Tessalonikin kapitlu 5 morru na. Kemm minnkom fimtu għadi? Mela, l-ewwel Tessalonikin kapitlu 5 vers 23. Halleluja. U Alla taslim iqaddiskom. Bil-ħadd jgħid iqaddisni. Alla taslim iqaddisni. F'kollox, mhux fl-ispirtu biss issa, f'kollox. U jżomm nisħiħ bla ma nkun mittifes fiex fl-erja ta' l-ispirtu, fir-ruħ u fil-ġisem. We are 3 in 1. Sa ma jiġi sidna Ġesu Kristu. Halleluja. Mela isimgħuni. L-ispirtu tiegħi moħħkom ħanamilkom daqsxejn stampa. L-ispirtu tiegħi jekk hawnhekk huwa Kristu, once li inti twelidt mill-ġdid, l-ispirtu tiegħek jiġbaħ eżatt 100% lil Kristu. Bladnu puru qaddis. Imma mbagħad tkun għaddejja xi waħda tgħid la kemm sabiħa dik, imma l-Ispirtu Santu kieku ma jgħidix dik. Sewwa, hemm xi pasta u ħata għalek żaqek, l-iżdrina minn ammurnaħa kod ma l-Ispirtu Santu kieku ma jiġi. X'ġara, għandek battalja bej il-ġuże u bej il-Spirtu. Amen? Mela, il-mulej x'jgħidlek li intom għandkom tiġu mġedda fil-femit ta'kom kull jum. Kull jum ma tistax tgħid, ara xahar ieħor mort il-fellowship kien hemm preach bomba men biżżejjed għal dan ix-xahar. No. Titterġa' fil-ħodu, terġa' tieħu bomba oħra. Titterġa' tqum u terġa' tkompli tirrilisja l-kelma talla fuq ħajtek. Għax dan il-ġisem jekk ma titmax l-ispirtu ħajjekol il-ġisem waħdu. U l-ġisem peress li l-ġisem huwa mdawwar b'affett tal-ġisem kontinwament dak li naraw dak li nisimgħu kull fejn morru ma minna mluha, kontinwament qed jiddu għandna l-ġisem. L-unika ħaġa li tmanna l-ispirtu huwa l-kelma. Meta jiena attaħi mal-mulej, dak l-unika ħaġa li tibali l-ispirtu kull jum. Jekk imur ix-xogħol jitbali l-ġisem. Jekk naqbad tal-linja jitbali l-ġisem. Jekk nara television jaqbali l-ġisem. Illallu kontinwament festa l-ġisem għandu. Għaddimmuha. Allora xi tagħmel? Inti titfittex ir-restorant apposta biex titma' l-ispirtu. Attaħi mal-mulej, itma' l-kelma, iddikjara l-kelma talla, tkellem fl-ispirtu, titlifx il-fellowship kull nar terba' nasib nar taħat fil-ħodu. Halleluja. Dak xa jagħmel? Ħajitma' l-ispirtu tiegħek. U x'jiġri? Fl-ispirtu tiegħek essaċ mhux fin-numa tiegħek tikber, tkun qed tikber fis-sukka tiegħek. L-sukka tiegħek issa isma' mela fl-ispirtu tiegħek inti qed tiġa miegħu. Meta twilet minn ġdid inti, il-ġisem tiegħek għadu hawnhekk baby,
U r-ruħ tiegħu għadu riħu tiegħek għadu 3 in 1. Meta tibda tikber spiritualment, mhux l-ispirtu letteralment qed tikber tiegħek, huwa ir-ruħ tiegħek kif tifhem l-affarijiet, kif tara l-affarijiet, kif tiddilja mal-emozzjonijiet tiegħek, x'ir-raġunament tiegħek, the sukke, your wills, your emotions, your feelings, your imaginations, dawk huma kollha parti mis-sukke. Mela meta tqatta' ħin fil-kelma, meta inti titlob, meta inti tfaħħar, meta inti tobdi, x'qed jagħmel? Is-sukka tiegħek qed jikbeħ. Meta jasal il-jum li inti is-sukka tiegħek ir-ruħ tiegħek u l-ispirtu tiegħek hemmhekk tissejjaħ Kristjan matur. Għandna ħafna Kristjani l-ispirtu tagħhom hawn fuq. Is-sukka tagħhom huwa baby. Dak jissejjaħ Kristjan karnali. Issa l-Bibja tgħidlek ma tistgħux tibqgħu trabi, ikbru, ixxenqu għal-ħalib tal-kelma qaddisa li permezz tagħha intom tikbru fis-salvazzjoni, mhux għas-salvazzjoni. L-ewwel Pietru kapitlu 2 vers 2. Il-kelma tal-axxatik, ikkel spirituali. Imma l-ispirtu tiegħek diġà ħaġa waħda ma' Kristu. Ir-ruħ tiegħek. Għaliex, biex hekk inti titqaddes. Mela meta jiena rrid nagħmel vendetta, le mhux ħanagħmilha. Meta jrid nirrispondi u nibgħat il xi ħadd il-ħas tal-marsa u tal-beltu vojsa għax issa tant neħħew siġar u neħħew ħaxix, ma nafx fejn issa tista' iktar. Sewwa dak imbagħad ma tagħmlux għax l-ispirtu tiegħek ħajlek le. U kull darba jtobda l-ispirtu tiegħek tikber spiritualment, kull darba jtobda l-ġisem ħaddajja fir-ruħ tiegħek. Amen. Halleluja. L-ewwel Pietru kapitlu 1 vers 2. Malaj, halleluja. L-ewwel Pietru kapitlu 1 vers 2. Isimgħuni. Intom mażulin minn qabel skont il-ħsieb ta' Alla l-Missier, imqazzin fl-Ispirtu Santu biex toqgħodu għall-kelma ta' Ġesu Kristu u tkunu mraxxin b'demmu lilkom grazzja u slim bil-kotra. Dak jiġifieri aħna diġà imqazzin. Għandek il-ktib tal-Lut kapitlu 13. Ktib tal-Lut kapitlu 13. Vers 12. Kapitlu 13, vers 12. Gloria lil Molej, vers. Għalhekk Ġesu wkoll bata l-barra minn bib il-belt biex bid-dem tiegħu innifsu iqaddes lill-poplu. Mela jiena u inti spiritualment ġejna diġà mqazzin. Naħseb issa ċara, dik ċara. Kolossin kapitlu 1 vers 22 tgħidlek li aħna meta twilidna mill-ġdid u għaddisna u għamilna mingħajr teba'. Isimgħuni aħwa, li kieku mhux hekk l-Ispirtu tal-Alla kieku ma jistax jagħmel fik. Jiġifieri huwa Alla nnifsu li ppreparak biex imbagħad jambar fik. Imma isimgħuni ħanilkom aħna. Fl-ewwel Ġwanni kapitlu 4 vers 17 aħna x'niddikjaraw? Niddikjaraw x'hemm miktub. Bħalma Ġesu hekk aħna f'din id-dinja. Ejduli, f'liema area Ġesu sofra. Fil-ġisem u fir-ruħ. L-Ispirtu tiegħu kien Alla. Alla, Ġesu Kristu Alla qatt marra waħda u kellu tentazzjoni tagħha, imma fil-ġisem bħala ġuvni min jaf forsi kemm ra xi waħda u jgħid kemm nixtieq ikolli xi familja, kemm nixtieq ikolli jarusa. Le, għax il-missjoni tiegħu ma kienx di. Kallu jgħidu le għax it-tentazzjoni kienet bħalma kienet ta' kulħadd. Amen. Allora kellu ftit forsi il-xuħut jagħmelhom it-tapit ġdid hekk ħalleluja tal-aħħar moda. Le, ma nistax. Għax jekk naġixxi jekk ħanaqa fil-ġisem. U jekk naqa fil-ġisem jispiċċa jarbaħni id-dnub. U jekk ngħix fid-dnub ma nistax nara u ċalla. Amen. Halleluja. Gloria lilek Mole qaddis. Għalhekk jiena nħeġġiġkom bħala ħukom fil-mole. Jekk hemm differenzi. Diskutuhom bejnietkom. L-iktar diskutuhom nafx taqblu imma taqblux. Għazzi. Tista' taqbel li ma taqbilx. Imma ma tistax ma timxix fl-imħabba bejn ħutek u tgħid li ta' Kristu.
dik bil-forsi timxi bil-imħabba. Ma tistax kollok l-imrar f'qalbek u inti ħataraw iċ-ċalla. Għax m'intix ħataraw iċ-ċalla, l-imrar f'qalbek. As simple as that. Hallelujah. Thank you, Lord. Eżis aħwa. Wa Alla li jżomna. Pero huwa aħna wkoll l-Ispirtu tal-Alla fina li rridu nkunu miżmuma. I want God is the one who keeps me, but I want God to keep me. I want God to keep me. Amen, hallelujah. Grazie Gesù. Praise and worship team. Ejja waħwa. Huwa Alla li jagħtini l-abilità u jagħtini l-kapaċità li ngħix ħajja qaddisa. Alla jixtieq li jiena u inti ngħixu ħajja qaddisa u għalhekk ipprovdilna dak kollu li għandna bżonn biex ngħixu din il-ħajja qaddisa. Għalhekk ħanispiċċa b'dan il-passaġġ, Lut kapitlu 10. Lut kapitlu 10. Mela hemm il-qdusija instantanja, hemm il-qdusija dik li aħna ngħixuha kuljum, hemm il-qdusija wkoll eventwali. Fil-ktib ta' Filippin kapitlu 3 vers 20 u 21 tgħidlek li aħna qed nistennew is-salvazzjoni ġejja mis-sema biex jisalva u jifdi lil dan il-ġisem. Għandek il-qdusija kulħadd jgħidha, il-qdusija instantanja, mela spiritwalment jiena u inti għaddis. Fir-ruħ jiena u inti qed nitqazzu. Il-ħajja tal-qdusija, il-ħajja tal-konsagrazzjoni. Fil-ġisem, jekk Kristu jiġi fi żmien tagħna, ġisimna jiġi mibdul f'ħakkatajn u jiġi qaddis, ġisem qaddis u glorjus. Jekk aħna nilħqu fil-ġisem immutu u nindifnu, meta jiġi Ġesu dak il-ġisem iqum mill-mewt, però anke utila jiġi trasformat halleluja fi kreazzjoni li tista' toqgħod biha li dak il-ġisem jista' jidħol fil-ġenna bih. Halleluja. Ma ħa nispiċċa bl-aħħar fl-Iskritturi Lut kapitlu 10. Min vers Lut 10 vers 25. Naraw kif nistgħu nħajru lil xulxin għall-imħabba u għall-emejjel tajjeb. Ħajjar lil ħutek biex jagħmlu emejjel tajbin, jgħixu ħajja qaddisa. Ma ninqatawx mill-laqat tagħna flimkien. Kif ħadu d-drawwa jagħmlu xi wħud. Nagħmlu l-qalb lil xulxin. U dan wis aktar għandkom tagħmluh aktar ma taraw li qiegħda joqrob dak il-jum. Għax jekk wara li ħadna it-tarif sħiħ tal-verità, Pawlu qed jitkellem, mhux qed jgħidilhom intom ħadtu, qed jgħidilhom aħna ħadna, ġifieri qed jinkludi lilhom nifsu. Once li aħna ħadna t-tarif sħiħ tal-kelma tal-verità, nibqgħu nidimbu minn rajna, ma hemmx sagrifiċċju ieħor għad-dnub xi jsir. Jibqalna biss li nistennew bil-biża il-ġudizzju u l-ħuġġiġa nar li teqret lill-ledewwa ta' Alla. Għal min qed jirreferi għal Kristjani li jibqgħu jgħixu fid-dnub. Jekk wieħed iwarrab il-liġi ta' Mosè, jingħata għall-mewt fuq ebda, fuq xhieda, fuq il-kelma ta' 2 jew 3 xhieda. Aħsbu fih. Aħsbu ftit. X'kastik aktar hemm aħna ħaqna dak li ikasbar lil-binalla u jniġġes id-dem tal-patt li bih itqaddes. Smajta di? My God, my God, my God, my God. Qed jgħidilkom, meta inti taf li inti ġejt imqaddes u tkompli tgħix fid-dnub, inti qed tniġġes id-dem tal-ħarruf. U qed tinsulta l-ispirtu tal-grazzja. Qed jgħidilhom intom tafu li intom qaddisin imma tkomplu timxu fid-dnub. Mela għal dawk li huma qaddisin u qed jimxu fid-dnub, m'hemmx ħlief issa in-nar tal-ġudizzju ta' Alla. Jekk tittemmen jew ma temmenx ħanejlek biċċa news. Għal ħafna li raw viżjonijiet tal-infern jgħidu li hemm ħafna Kristjani fih.
kif jista' jkun Kristjan immur l-infern. Għax meta inti tqaddis fl-ispirtu, dak int ma mill xejn minnu. Dik kien don talla. Imminti dak id-dan bħalma kieku jien antik Mercedes tal-aħħar stil u l-ola marka u mortu f'qajta mal-ħajt. X'tort għandi jek f'qajt il-Mercedes in? Il-Mercedes tajba kienet. Nispera tal-Mercedes jibatu donations. Amen. Sawa? Mela issa Alla tgħidlek kien tajtek don ta' dusija. M'għandekx iktar issa skuża. Tajtek il-grazzja tiegħi taħdem fik biex inti titqaddes. Għalfejn titkompli timxi fil-ħażen, fid-dnub. M'intix tinduna li ġejja l-kollha u l-ġudizzju talla fuq hekk. L-ewwel Pietru kapitlu 4, sorry għedtilkom dik kienet l-aħħar ma aħfru li dik kienet qabel tal-aħħar. L-ewwel Pietru kapitlu 4 simgħu waħwa. Vers 17 u 18. Ħa nitolbu wara di. Thank you, Jesus. Gloria lilek mulej. Ħut jeżis, tista' ġbux għax tinsabu fil-forġa għalila dan-nar li ġiet fuqhomkom biex iġarrabkom bħalli kieku iġarrafilkom. Ġratilkom xi ħaġa mhux tas-soltu. Qed naqra żewjien. Mela se nifsi. 17. L-ewwel Pietru għedtilkom jien. 1 Peter 4:17. Jekk le. Mhix niraħħada. Fejn għax wasal iż-żmien għax mhux nara. Ejja Sibilja għax mhix nara għada. Għawni, għedha fuq il-page l-oħra mhux bil-fuq. Hello. Għednejlek, mhux qed nara fiżek, kif mhux qed nara, mhux qed nara. Għax issa wasal iż-żmien tal-ġudizzju li jibda mid-dar talla. U jekk l-ewwel jibda minna, il-Kristjani, kif se jeħilsu dawk li ma jridux joqogħdu għall-Evanġelu talla? U jekk il-ġust bil-kemm misalva, se jsir bil-ħażin u mill-midneb. Qed tisimgħu waħwa. Għalkemm aħna salvati bil-grazzja, dak ma jfissirx li inti tista' tagħmel li trid. U żgur Alla tak il-grazzja biex tagħmel li jrid hu, mhux li trid. Halleluja. Jekk inti taqbad iktib ta' Galatin minn aqbad per eżempju 16 sa 22 għandek Kolossin kapitlu 3 minn vers 12 sa 17, Pawlu jisemmi lista ta' dnubiet. U believe it or not, l-ebda waħed minnhom huwa pornografija. Once again, għara ma jfettilek l-eksburtu tara pornografija. Imma jitkellem fuq il-korla, il-gideb, id-da, it-qasqis, lejra. Dawn huma l-Bibja li tgħidlek li Kristjan ikun qed jgħix fihom bħala stil ta' ħajja ta' dnub. Qed tifhmu aħwa? Slender, believe it or not, the devil is called the slenderer. Mela dawk li jifirxu it-qasqis, x'qed jagħmlu? Ix-xogħol ta' dadu. Tista' salva, tista' tara wiċċ Alla tagħmel dak l-affarijiet. Jekk taħseb inti kapaċi tagħmel wiċċ Alla u tagħmel dak kollu, kompli għamlu tiqafx. Mela jekk aħna irridu naraw wiċċ Alla, kemm minnkom tridu taraw wiċċ Alla? Trid titqaddes. Daw ma jistgħux isiru affarijiet normali fil-ħajja tal-Kristjan. Ma jistgħux. Jekk żbaljajt,
Hemm id-dem ta' Kristu, iġri u tlob maħfra. Sakemm il-grazzja da taħdem fik. Li ma tmux tmiss il-punt li ma tistax tindem. Lut kapitlu 6 vers 1 sa 6. Lut kapitlu 10. Ejn baxxu rasnaħa. Jekk inti qed tagħmel dnub, jew kont qed tgħix xi ħajja ta' dnub, u dal-messaġġ qed iġiblek konvuzzjoni tħossok ħażin, irringrazzja Alla li tħossok ħażin. Għax li kull ispirtu tal-Alla telqek m'intix tħoss ħażin. Halleluja. Grazzi mulej Qadis. Issa l-lejla, wara nitolbu, irrid nitlob xi magħkom xi wħud. Għaliex? Għax il-rida tal-Alla hija li inti u jiena nitqazzu spiritu, fir-ruħ u fil-ġisem. Ħanilkom aħwa, meta jkun hemm ħakma tad-droga, dik hija opra xogħol tad-demonju biex inti ma titqaddis fil-ġisem. Jekk inti għandek nuqqas ta' maħfra, dik hija ħaġa li l-għadu qed juża kontra dik biex inti ma titqaddis fir-ruħ. Jekk inti għandek vizzju tal-pornografija, dik hija xi ħaġa li l-għadu qed juża biex inti ma titqaddis fil-ġisem. Jekk inti għandek mibeda jew nuqqas jew imrar f'qalbek, dak huwa dnub li x-xitan qed juża biex inti ma titqaddis fil-ġisem, fir-ruħ. U Alla jrid isirek qaddis komplet spiritualment fir-ruħ fil-ġisem. U jekk imbagħad jekk inti fejn hemm il-ħakma, fejn hemm stronghold, u jekk inti il-lejla tikkonsagra ġifieri you holify. Tikkonsagra lilek innifsek spiritualment. Fir-ruħ u fil-ġisem, once li inti tikkonsagra ruħek verament u you really mean it, jekk hemm xitan bil-forsi tkoll jitlaq. Jekk hemm spiritu qed jinfluenzak bil-forsi kollu jieqaf u jiġi marbut. Għax issa m'għandux ma xiex iktar jopera. Allura, għalhekk il-messaġġ għadusija huwa powerful hemm ħafna iktar x'nistgħu ngħidu. Imma da biss il-lejla jgħinkom biex intu jiena ngħixu ħajja ta' qaddisin verament. Amen. Ejn nitolbu flimkien, kulħadd jgħid warajja, mbagħad nitolbu individwalment. Għal dawk li intom fuq il-YouTube u qed tara dal-messaġġ, toħodix for granted li qed tisma' dan il-messaġġ. L-Ispirtu tal-Mulej qed jikellmek biex inti titqaddes fil-ħajja tiegħek. Twebbis qalbek li ma tmux tispiċċa tiġi fil-post fejn ikun too late. U l-Mulej jwissi fuq dawn l-affarijiet. Qed jgħidlek fl-ewwel Pietru kapitlu 4 vers 17-18 li anke l-qaddisin bil-kemm kien jisalvaw. Aħseb wara l-midin bi. Aħwa. Mhux għax iridkom tgħixu fil-ħajja tal-biża' għax mhux dik l-aħjar mod li tgħix. L-aħjar mod li tgħix huwa tgħix mill-imħabba tal-Alla. Sewwa, imma l-imħabba tal-Alla wkoll hemm element ta' reverenza li anke jekk inti tħobb l-Alla xi darba tittiffaċċja l-Alla ċerta waħda. Imma minflok bil-biża' għax imbagħad fl-ewwel Pietru kapitlu 4, l-ewwel Ġwanni kapitlu 4 tgħidlek min iħobb jew min għandu l-biża' jibża għax għadu ma femx ma rafx l-imħabba ta' Alla. Imma jekk inti għaraft l-imħabba ta' Alla, l-ebda minn dawk id-dnub ma ħajħkmek. L-ebda imrar, odju, nuqqas maħra ma ħajkollok lejħuk. Jekk għaraft l-imħabba ta' Alla. Amen. Halleluja. U għalhekk inti ma jkollokx biża fil-jum tal-ġudizzju, l-ewwel Ġwanni kapitlu 4 vers 17. Ma nibżawx fil-jum tal-ġudizzju għax għandna dil-konfidenza l-imħabba ta' Alla. Ma tistax tifridhom ta' tittimxi fil-mħabba, tittimxi fil-vidi, tittimxi fil-qdusija, ma tistax tifridhom. Tittimxi fil-grazzja, imma daw kollha huma prinċipji divini tan-natura tal-Alla li Alla tiġamilek lesti fik biex inti tgħix ħajja vittorjuża. Halleluja. Kulħadd jgħid talba wara Missa Qadis, jekk inti llum qiegħed hawnhekk għall-ewwel darba xi tagħti ħajtek verament il-Ġesu Kristu u tibda tgħix għal Ġesu, għidi talba warajja minn qalbek. Mulej Qadis, grazzi ta' Ġesu. Aħfilli d-nubieti mulej. Millum il-qudiem. Irrid ngħix għalik mulej. Mhux bis-saħħa tiegħi, ma bis-saħħa tiegħek li taħdem fija. Mulej jiena dajjef fil-ġisem
Imma permess tiegħek li tqammar fija jiena b'saħħti u niflaħ għal kollox. Aħfilli d-nubieti mulej. Aħfilli fejn qastek mulej. U anke jiena naħfer lil dawk li naqsuni. Naħfer lil dawk li weġġawni. Mulej qaddis jissobbini minn qalbi. Wellidni mill-ġdid. Imlini bil-Spiritu Santu. Tfa' fuqi mulej qaddis spiritu ta' qdusija biex jiena ngħix ħajja qaddisa. Iddedikata u konsagrata għalik u maqtuħ totalment għalik missier. Permezz tad-dem prezzjuż ta' Ġesu Kristu u permezz tal-Ispiritu Santu li jaħdem fija għal glorja tiegħek missier. Amen. Halleluja. Glorja mulej. Il-pija YouTube viewers, narawkom il-messaġġ li miss, narawkom ġewwa River of Love daw kollha tisegwuna mill-YouTube, il-paċi magħkom. God bless you. Umu bil-wifqa